Bħallum 5 snin fit-12 ta' Lulju tal-2017 mill-Parlament ta' Malta ddiet il-liġi ta' żwieġ indaqs. F'5 snin skont ċifri ppubblikati mill-Ministeru responsabbli għall-ugwaljanza kien hemm 275 żwieġ ċivili bejn koppji tal-istess sess. Fl-2017 kien hemm 7 żwieġijiet bejn koppji tal-istess sess, filwaqt li fl-2018 in-numru tela għal 85. L-aktar numru ta' żwieġijiet li sar f'pajjiżna kien fl-2019 kif iżżewġu 81 koppja tal-istess sess. Fl-2020 iżżewġu 39 koppja u s-sena l-oħra saru 51 ċerimonja ta' żwieġ ċivili. Skont dawn iċ-ċifri sal-bidu ta' Ġunju ta' din is-sena saru 32 ċerimonja ta' żwieġ bejn koppji tal-istess sess. Apparti minn hekk fl-aħħar 5 snin kien hemm 21 każ ta' separazzjoni waqt li 12 il-koppja iddivorzjaw. L-istatistika turi li minn dawn iż-żwieġijiet fl-aħħar 5 snin 10 minnhom saru f'għawdex. One News tkellem mal-kofundatur ta' Elite Rainbow Communities Nicolas Buġeja li qallilna li f'5 snin ra progress pożittiv fil-mentalità fejn jidħlu iż-żwieġijiet bejn koppji tal-istess sess. Soċjetà bir-riżultat ta' dawn il-liġijiet li jiġu introdotti tiġi iktar normalizzata l-fatt li inti tkun gay. Il-fatt li qed naraw iktar gay marriages bħalma semmejt int u anke l-fatt li llum hawn ġenituri li huma gay li qed jieħdu tfal l-iskola, il-ġenerazzjoni ta' dawk it-tfal il-fatt li qed jaraw diġà ġenituri tal-istess sess tiġi iktar normalizzata u nisperaw li anke l-istigma tonqos. Nicolas Buġeja qal ukoll il-ħidma dejja ġmiela sabiex is-sena d-dieħla Malta tilqa' il-Europe Pride fil-Belt Valletta.